Bdiet tidħol fis-seħħ il-miżura fejn ħaddiema tal-kuntrattur li jaħdmu fis-servizz pubbliku jitħallsu daqs ħaddiem oħra li jagħmlu l-istess xogħol huma impjegati tal-Gvern. Din il-miżura kienet imħabbra fil-baġit tal din is-sena u hija meqjusa bħala waħda mill-iktar inizjattivi importanti kontra x-xogħol prekarju. Bil-kjarifika maħruġa fl-aħħar jiem, il-care workers kuntrattwali se jkunu mħallsa €5.77 dan skont l-iskala 17 tal-gradi tal-Gvern, ma dan se jitħallsu wkoll il-bonus. Is-sena d-dieħla r-rata fis-sija l-istess ħaddiem se togħla l-€5.61. Dan flimkien ma' bonus tal-Gvern ta' 25 ċentezmu biex bekk ir-rata finali tammont tal-€5.86. Madħul fis-seħħ ta' dawn ir-regolamenti il-ħaddiema ħadu dak dovut lilhom minn Jannar li għadda. Peress li l-miżura mħabbra fil-budget suppost daħlet fis-seħħ mill-ewwel jum tas-sena. Fi-stqarrija l-General Workers Union esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan il-progress. Il-Union saħqet li twettiq ta' regolament huwa konferma ta' kemm kellha raġun meta ġġieldet kontra x-xogħol prekarju f'pajjiżna.